Sitt Indonezjani ilhom kważi 25 ġurnata jinżammu ostaġġi ta' milizzja Libjana wara li ġiet sekwestrata l-lanċa tas-sajt Maltija Salvatur 6. Is-sit tal-kumpanija Salvatur VI Fishing Company Limited, Albert Satarjano, li allura huwa wkoll is-sit tal-lanċa sekwestrata, jgħid ma' Net News li 25 ġurnata wara il-Gvern Malti għadu lanqas biss ikkuntantja lill-milizzja Libjana biex jiddikjara li l-lanċa verament hija Maltija. Ġejt ikkuntattjat mill-Ambaxxata Indonezjana u qalu li qed jitħabtu biex forsi jeħilsu l-Baħrin u d-dajsa flimkien, imma l-awtoritajiet tal-port qed jgħidu li jekk għandhom jitilqu l-Baħrin għandhom jitilqu bid-dajsa b'kollox. Once li l-Gvern Malti jikkomunika magħhom. Sissa sal-lum stess għadni ċert li ma komunikax magħhom u allura d-dajsa ma sax jitlaq. L-istorja hija dwar dan il-bastiment li allegatament u fuq ordni tal-kaptan daħal f'żona tal-Baħar Libjana biex jistat minkejja li mhux permess, iżda l-kaptan Pasquale Giorgio Giunta jinsisti li l-arrest tiegħu u l-ekwipaġġ seħħ il-barra miż-żona kontrollata mill-Libjani tant li nħeles u rritorna lejn l-Italja mingħajr ma ffaċċja akkużi. Jiddiskrivi lil dawk li arrestaw bħala nies armati iżda mingħajr uniformi jew identifikazzjoni. Il-lanċa żarmat minn kollox, inkluż l-istrumenti abbord, bir-raġuni mogħtija mill-milizzja Libjana tkun li l-pajjiż jinsab fi gwerra u l-lanċa setet tinstera u tintuża l-ġlied. Rapport fil-medja internazzjonali saħansitra jgħid li l-forzi Libjani qed jistennew li jitkellmu mal-awtoritajiet Taljani, Indoneżjani u Maltin għal ħelsien tal-bastiment u l-ekwipaġġ. L-Ambaxxata Indonezjana f'Ruma li qed taħdem għar rilaxx tal-Indonezjani ġiet informata li dawn jinħelsu biss meta tiġi rilaxxata l-lanċa u allura wara li jitkellem magħha l-Gvern Malti. Sadattant u fid-dawl li l-awtoritajiet qed jinjoraw li jieħdu azzjoni dwar dan il-każ, Albert Satarjano ħatar lil Levan Grek Bintov bħala rappreżentant tiegħu biex bil-kuntatti tiegħu fil-Libja jipprova jwassal għal soluzzjoni għal dan il-każ.